Il-Gvern falla wkoll fil-konfront tal-annimali, kemm għax ilna 8 xhur bla sptar tal-annimali kif ukoll għax mhux qed isir l-infurzar neċessarju biex jitħares it-trattament xieraq tal-annimali. Dan kien il-messaġġ li twassal waqt konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mix-Shadow Minister għall-ħarsien tal-annimali Janice Ketkuti u l-kandidat għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew Louisen Pulis. Janice Ketkuti spjegat kif Gvern Nazzjonalista kellu l-viżjoni li jibni sptar għall-annimali kollha li joffri kura 24 siegħa kuljum. Sptar li serva ta' serħan il-moħħ għall-familji li għandhom l-annimali. Però issa ilna 8 xhur mingħajr sptar tal-annimali u minflok għandna 5 kliniċi li ma nafux jekk fihom iservux tobba kwalifikati jew jekk għandhomx liċenzji neċessarji. Għal din ir-raġuni l-Partit Nazzjonalista jappella għal soluzzjoni immedjata kemm fir-rigward tal-isptar tal-annimali kif ukoll dwar ir-regolamenti li għandhom x'jaqsmu mal-pet grooming, pet sitting u pet breeding. Aħna bħala partit anke mill-oppożizzjoni qegħdin inħallu it-timbru tagħna fejn jidħlu l-annimali u kull min iħobbhom. Minn hawnhekk jien anke bħala l-kelliema inkarigata minn din il-ħalqa inwiegħed li jien ħanibqa' nkun il-vuċi tal-annimali u kull min iħobbhom. U minn hawnhekk nixtieq nagħmel ma nafx kemm appell lil propju lill-Ministru għandna wkoll segretarju parlamentari għal din il-ħalqa taħsieb għall-annimali u l-ħarsien tagħhom u ngħidilhom qumu minn hemmhekk. Min-naħa tagħha Louisen Pulis aċċennata l-fatt li hawn numru kbir ta' annimali eżotiċi li qed jinżammu illegalment. Spjegat ukoll li numru ta' żwiemel qed ikunu rreġistrati fuq stallel differenti. Pulis kelmet ukoll dwar kif ċertu annimali qed jintużaw biex isir il-profitt minn fuq darhom u dan qed ikun possibbli għax mhux qed isir l-infurzar neċessarju min-naħa tal-awtoritajiet ikkonċernati. Ovvjament, il-benesseri tal-annimali m'għandix tkun fdata biss u m'għandix tkun dipendenti biss fuq l-NGOs u l-volontarjat, speċjalment meta għandna dipartiment ad hoc illi suppost qed jieħu ħsieb dawn l-affarijiet u meta għandna wkoll Ministru li suppost qed jara illi jkun hemm infurzar ta' liġijiet u leġiżlazzjoni biex jiġu protetti l-annimali. Intaqant l-isptar tal-annimali f'Taqali għadu magħluq għal skont il-Gvern kien hemm power surge li għamlet ħsara lill-apparat tekniku kollu. Għalkemm sa issa ħadd ma jaf x'se jiġri minn dan l-isptar.